Fl-intervista l-ħadd filgħodu il-Prim Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela għal kif dan il-Gvern għamel rekord ta' liġijiet li saħħew is-salna ta' dritt. Saħaq li rakkomandazzjonijiet li kienu ilhom isiru snin inkluż minn deputati tal-Partit Nazzjonalista meta kienu fil-Gvern għamilhom realtà Gvern Laburista u l-istess se jkompli jagħmel fi żmien li ġej, inkluż brabta mal-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Konkludejna il-proċess ta' konsultazzjoni wiesa li għamilna. Konkludejna dil-ġimgħa, konkludejna l-abbozzar ta' liġijiet konsegwenti għall-inkjesta pubblika u fil-jiem li ġejjin se niedu l-proċess biex il-kumitat ta' esperti fil-settur ġurnalistiku li rrakkomandat l-inkjesta pubblika, rrakkomandat, se nkunu qegħdin inniduh mill-membri li huma stabiliti diġà dak il-bord, it-termini ta' referenza li huma stabiliti, l-abbozzi ta' liġijiet li huma lesti, issa għax il-kap tal-oppożizzjoni jaf li se nagħmlu hekk. Allura għal ma għamlu xej u se nkun jilli nagħti soluzzjoni. Dan lob li ma jurix maturità politika. Fl-istess intervista, il-Prim Ministru ġab fix-xejn l-argument tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li dan il-Gvern raqat fejn tidħol din l-inkjesta. Meta fil-jiem li ġejjin se nkunu qed naħtru formalment dan il-kumitat esperti, se naddulu wkoll l-abbozzi ta' liġijiet diversi li lestejna jatina dal-kumitat esperti l-feedback lura tiegħu. Mbagħad dik il-feedback nikkonsidrawha flimkien mal-feedback li kellna minn stakeholders oħra u nkunu nistgħu resqu qudiem il-Parlament. Il-Prim Ministru semma wkoll il-liġi tal-anti-SLAPP li se tipproteġi lil ġurnalisti minn attakki strateġiċi li jsiru kontrihom biex isikket il-vuċi tagħhom. Semma wkoll iż-żieda fil-pieni għal min jattakka ġurnalist u anke taqsima fih dan il-korpi dixxiplinati biex tipproteġi lil ġurnalisti. Il-Prim Ministru temm jgħid li m'hemmx dubju li dan se jkun il-Gvern li jkompli jsaħħaħ il-governanza f'pajjiżna.